Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen ħabret li se jitwaqqaf kompletament l-abbozz li kien se jnaqqas b'50% l-użu tal-pestiċidi mill-bdiewa sal-2030. Von der Leyen ħabret dan fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu meta tat rendikont dwar is-summit speċjali tal-Kunsill Ewropew li seħħ il-ġimgħa l-oħra. Dan abbozz kien parti mill-pjan tal-Unjoni Ewropea imsejjaħ Green Deal li għandu lan li kontinent Ewropew ikun ħieles mill-karbonju sal-2050. Fid-diskors tagħha l-President tal-Kummissjoni Ewropea sostniet li l-bdiewa kellhom jiffaċċjaw sfidi kbar fl-aħħar snin, fosthom it-temp estrem minħabba t-tibdil fil-klima, il-gwerra fl-Ukrajna u l-inflazzjoni. Dan l-abbozz wassal għal protesti kbar fost il-bdiewa fl-Ewropa, fosthom anke mill-bdiewa u r-raħħala Maltin li jingħaqdu ma' bdiewa oħrajn Ewropej. L-ġimgħa dawn għamlu protesta paċifika bil-vetturi u l-inġenji tagħhom minn Taqali sal-Furjana kontra id-direttivi Ewropej. Fil-Furjana l-Prim Ministru Roberta Bella wkoll żar b'mod spontanju lil dawn il-bdiewa fejn sema' il-karbiet tagħhom. Din iż-żjara tal-Prim Ministru Malti fost il-bdiewa ġiet irrapportata internazzjonalment fost l-oħrajn mill-Aġenzija tal-Aħbarijiet Reuters.